Jesti biex neqirdu, biex nżidu tal-karriġati għal-karozzi, biex nistaqsi kif network kważi mutant għal-għodi li mutant inqas spazju. Xorta ma tidirx fil-pjanti, kif nistgħu napprovaw proġett ta' din l-iskala, proġett nazzjonali, mingħajr ma nieħdu konsiderazzjoni nies li huma parti mis-soluzzjoni. Li ma mħiċ l-sforz biex 4.3 km ta' li ma jesisti xejn il-lul ma' cycle lanes ma mħiċ Bicycle network.